Grazzi għal prudenza li l-gvern ħadem biha fil-finanzi pubbliċi fl-aħħar snin, illum ninsabu f'sitwazzjoni fejn l-istess gvern seta' ħareġ miżuri b'saħħithom biex jiġġieled l-effetti l-ħżiena ta' din il-pandemija. Dan kien is-sentiment komuni bejn l-ekonomisti Maltin fid-dawl tal-miżuri li ħabbar il-gvern sa biex isostni l-ekonomija, in-negozji u l-familji li b'xi mod intlaqtu ħażin mill-imxija tal-coronavirus. Fuq il-programm disset fuq l-Istazzjon Nazzjonali, il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Dr. Mario Vella tkellem dwar dan. F'dan l-aħħar snin il-finanzi pubbliċi tmexxew b'mod prudenti kif jixtu surpluses miksuba sena wara l-oħra, kif ukoll il-fatt li d-dejn pubbliku minn madwar 70 fil-mija ta' prodott gross domestiku GDP niżel għal madwar 45. Dan joħloq spazju għall-gvern biex dan iwettaq miżuri indirizzati biex itaffi id-daqqa tal-pandemija fuq l-ekonomija ta' pajjiżna, ħaġa li fil-fatt qed tiġri issa. Vella kompla jispjega kif li kieku din il-pandemija laqtitna fl-2013 taħt amministrazzjoni nazzjonalista, meta d-dejn kien ilaħħaq is-70 fil-mija tal-ġid nazzjonali, dan kien ikur aktar diffiċli. Kieku din il-pandemija kellha tolqotna meta kellna dejn ta' 70% tal-GDP fuq darna, peace konsiderevoli, kieku meta fl-aħħar tgħaddi il-pandemija, u importanti li niffokaw mhux biss fuq dak li jiġri issa, imma fuq dak li konna bżonn nagħmlu meta l-affarijiet minnaħħa minn punto di vista ta' saħħa jitibu, da jkun ferm aktar diffiċli li rkupraw. Kompla jispjega kif l-andament ekonomiku pożittiv li gawda pajjiżna fl-aħħar snin jpoġġi lill-awtoritajiet f'pożizzjoni aħjar sabiex jiġġieldu l-pandemija tal-COVID-19. Fil-fatt fil-miżuri mħabbra l-erba' fil-għaxija, il-gvern alloka 35 miljun euro għas-settur tas-saħħa. Is-saħħa tirrikjedi wkoll il-flus, u l-flus jirrikjedu ekonomija li tiffunzjona. U qegħdin f'pożizzjoni tajba biex dan nagħmluh. L-ekonomista Gordon Cordina faħħar il-mota li ta' kif il-gvern ma kkommettix il-massimu li seta' f'dawn il-miżuri fid-dawl tal-fatt li għadu mhux magħruf kemm seddu għaddejja din is-sitwazzjoni. Kemm huwa li jekk timtijek tiġġieled gwerra toħroġ bil-kanuni kollha mal-ewwel meta ma tafx din il-gwerra kemm ħaddum u jekk jinqalax jew xi oħor mhux mistenni ta' dan it-tant minn xi banda oħra. Għalli dawn il-miżuri proporzjonati se jżommu lill-gvern flessibbli għal żmien li ġej. Dal-pakket huwa proporzjonat għal bżonnijiet immedjati tal-pajjiż, ovvjament tal-bżonnijiet irridu naraw kif se jkun qegħdin jevolvu u tajjeb il-gvern jibqa' flessibbli għal bżonnijiet li ħajinqalgħu li forsi mhumiex biżżejjed milquha minn dak il-li ġej imħabbar fista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.